Il-paċi magħkom. Ħafna drabi tingħata l-impressjoni li f'pajjiżna minkejja li il-ħafna għandhom ngeddumhom fix-xejr, ħafna iħossu il-vojt u ipalaw kemm ipalaw ma jirnexxilhomx ikunu kuntenti. Dan jikkonferma dak li jgħid Ġesu Kristu lill-bniedem, il-bniedem ma jgħix biss bil-ħobs imma b'kull kelma li toħroġ minn fom Alla. Bir-raġun li Lut Ġesu jgħidilhom biex jitħabtu mhux għall-ikel li jintemm, iżda għall-ikel li jibqa' għall-ħajja ta' dejjem. Dak l-ikel li bin il-bniedem jagħtikom. Interessanti li meta il-Lut jitolbuh jagħtihom minn dan il-ħobs, Ġesu jagħmel stqarrija qawwija ħafna u jgħid jiena hu il-ħobs tal-ħajja, min jiġi għandi ma jieħdu qatt il-ġuħ. Id-dinja, l-awtoritajiet ċivili, l-aġenziji soċjali, is-suq jistgħu jgħinu biex il-bniedem jimla l-istonku, jimla bwietu u hekk jissodisfa il-ħtiġijiet materjali tiegħu, imma hija biss l-esperjenza spiritwali li twieġeb għal bżonnijiet interjuri tal-bniedem. Il-qalb tal-bniedem tistrieħ biss meta ssejb lil Alla. Din il-verità allura tħeġġiġna bħala Knisja, aħna il-poplu ta' Alla, biex inħossu aktar il-ħtieġa li niġġeddu u nitqazzu. Kif qalilna ftit ta' żmien ilu il-missier tagħna il-Papa Franġisku fl-eżortazzjoni apostolika tiegħu ifirħu u tennew. Jekk ikollna xewqa ta' ħajja qaddisa, jekk nibnu ħajjitna fuq Ġesu, allura nistgħu nkunu missjonarji anke f'għawdex tagħna u nwasslu aktar persuni biex iduqu l-imħabba ta' Ġesu. Huwa fatt però li ħafna minn dawk li qegħdin iġarbu il-baħ spiritwali huma nies tal-Knisja, dawk li iqisu lilhom infushom dixxiepli ta' Kristu. Għad li għandna bosta u bosta ċelebrazzjonijiet u riti reliġjużi bħalma huma il-festi tas-sajf, sinċerament nistaqsi jekk aħna l-insara nafux tassew lil Ġesu. Nistaqsi jekk aħna għandniex relazzjoni ma' Ġesu. Għaliex hemm ir-riskju li tkun mgħammiet, reliġjuż, saċerdot u wisqof, imma xorta ma tkunx taf lil Ġesu. Inħoss li fostna ħafna minna nafu dwar Ġesu, imma kif jgħid San Pawl ma tallimniex lil Kristu. Għal xi ħud ir-reliġjon hija tpartejt ma' Alla. Nixel xema biex imbagħad naqla xi grazzja. Spiss wieħed jirrikorri għand Alla meta ikun qata' qalbu minn kollox. Oħrajn huma konvinti li ir-relazzjoni tagħhom ma' Alla tiddependi mill-opri li jagħmlu, bħalma jistgħu jkunu xi pellegrinaġġ sa Tapinu jew sar-Redentur tal-Isla, mawra sal-Knisja għall-Qudiesa tal-Ħadd u ħwejjeġ simili. Anke l-istess qima lejn il-qaddisejn ħafna drabi tieqaf fl-istatwa u id-devozzjoni, bħal meta nitolbu lil Sant'Antnejn biex isibilna oġġett mitluf, biex ma nsemmejx imbagħad lil dawk li l-attivitajiet marbuta mar-reliġjon, mal-Knisja huma l-isbaħ passatemp għalihom.
Għad li d-devozzjonijiet huma mezz biex iqarbuna lejn Alla fejn hemm bżonn l-istess devozzjonijiet jeħtieġ jiġu imsoffija biex minn relazzjoni mekkanika u kważi maġika ma' Alla jenuna nibnu waħda ta' mħabba ma' Alla mimlija fiduċja u paċi fil-qalb. Biex il-fidi tagħna tkun fidi matura, trid tkun isserraħ fuq il-persuna ta' Ġesu Kristu. Il-fiduċja tagħna fih trid tkun tali li aħna noqogħdu fuq il-kelma tiegħu. Ġesu huwa iċ-ċentru tal-ġrajja tad-dinja u tal-ħolqien. U jafna u jħobbna u s-sieħeb u l-ħabib ta' ħajjitna, il-bniedem tan-niket u t-tama. Huwa dak li għandu jerġa' jiġi bħala imħabba tagħna u nittamaw il-milja tal-ħajja u tal-għena tagħna għal dejjem. Ġesu huwa l-uniku meħtieġ għal min isejb lil Ġesu fil-ħajja kollox isir relattiv. Ġesu huwa dak it-teżor li meta wieħed isibu jerħi kollox biex jiksbu u ma jitilfux. Dan it-teżor aktarx napprezzawh l-aktar fil-mumenti tal-prova, fid-dbatija, fil-hemm. Naf tant persuni li fid-dbatija li jġarbu jaħsbu li jkunu tilfu il-fidej. Imma jien konvint illi f'dawk il-momenti diffiċli il-fidej tkun qed issejr dejjem aktar vera. Hemm fid-dbatija it-teżor jinbidel faraġ, f'paċi tal-qalb, f'tama, f'kuraġġ, fiduċja li jidbatija anke jekk ir-rieda m'għandix l-aħħar kelma. Min bħal Sant Augustine ikun daq it-tjubija ta' Ġesu jasal biex jgħid nifirħu u niżu ħajr li aħna mhux biss sirna insara imma Kristu. Qegħdin tisemgħu ħuti, qegħdin tifhmu il-grazzja ta' Alla fuqna, staġbu tennew sirna Kristu. Għax jekk huwa ir-ras aħna l-membri, il-bniedem sħiħ u aħna. Għalhekk il-milja ta' Kristu u l-Knisja. Kieku aħna konvinti minn dan kollu, kieku żgowri nieħdu b'aktar impenn il-ħajja tas-sagramenti, il-qari attent tal-kelma ta' Alla, it-talb, l-istess tejp ta' liturġija li aħna niċċelebraw tikxef x'fidi għandna fi Kristu. Hija tassew ħasra li minħabba rabtiet mat-tradizzjoni għadna nissagrifikaw il-liturġija li kapaċi tqabbad il-qlub bin-nar divin. Min ikun sab lil Ġesu ikollu għal qalbu dak kollu li huwa spiritwali. Minu imxenna għal Ġesu mhux biss ma jitlifx l-okkażjoni li jsir jafu aħjar, imma ifittex illi ixennaq lil ħaddieħor għalih. Hekk ikunu jagħmlu pereżempju il-ġenituri meta jgħaddu il-fidi tagħhom lil uliedhom. Kemm nixtieq nara aktar rar ta' kwalità, magħmul bil-kwiet u bil-kalma u mhux maġġel waqt il-quddies. Kemm nixtieq nara aktar parroċċi, komunitajiet, gruppi illi jagħmlu xi weekend break tartejr spiritwali. Kemm nixtieq illi nitalmu nfittxu aktar l-għajnuna tad-direttur spiritwali
fil-ħajja tagħna. Kemm nixtieq nara aktar minna illi jfittxu it-talb personali quddiem Ġesu Ewkaristija fil-ħemda ta' xi kappella iddedikata propju għal dan il-għan. Nhar it-tnejn li għadda ħabat l-40 anniversarju mill-mewt tal-Papa Pawlu VI illi f'Ottubru li ġej il-Papa Franġisku sejjer jiddikjarah għaddejs. Aktar minn 50 sena ilu, propju fil-6 ta' Awwissu 1964, dan il-Papa, Papa Pawlu VI, tana enċiklika il-ġmil tagħha dwar b'tagħlim dwar il-Knisja. Minkejja li għadda iż-żmien din l-enċiklika Ecclesiam Suam għada attwalissima. Nistqar li meta 13 sena ilu sirt isqof, imnebbaħ propju minn dejn l-enċiklika kelli xewqa kbira li nikteb ittra pastorali dwar kif nixtieq nara il-Knisja. Din il-ħolma għadha hemm. Fl-ewwel parti ta' din l-enċiklika, il-Papa Pawlu VI jitkellem dwar il-bżonn li l-Knisja tikseb aktar għarfien dwar l-identità tagħha u tikkonfronta lilha nnifisha ma' dik il-Knisja ideali li Kristu ried u ħabb bħala il-arusa tiegħu. Fid-dawl ta' dan jiena nagħmel sejħa lill-Knisja tagħna, b'mod partikolari lill-kunsilli parrokjali biex tagħmel dan l-eżerċizzju u tivverifika il-fundament kristoloġiku tagħha. Jien għandi dubju kemm il-Knisja tagħna hija konvinta minn dejn il-verità. Nibża li Kristu mhux iċ-ċentru ta' ħajjitna, la fuq livell ta' ħajja individwali u lanqas fuq livell ta' ħajja komunitarja, ta' ħajja ta' parroċċa. Huma ħafna dawk li iħobbu il-Knisja u jaħdmu għal Kristu, imma ftit huma dawk li jagħmlu dak li jrid Kristu. Kieku għandna esperjenza ta' Ġesu, kieku il-ħajja tagħna lajċi, reliġjużi, saċerdoti, kieku ħajjitna tkun ferm u ferm aħjar. Kieku Kristu huwa f'qalbna, kieku għandu jkollna ferm aktar ħeġġa apostolika u passjoni għall-umanità imġarba. Din hi il-karba tal-isqof tagħkom. Nistaqsi, jekk bħala Knisja aħniex qegħdin noffru ikel li jibqa' għal ħajja ta' dejjem. Hija ħasra li f'ħafna każi aħna nagħlfu biss l-emozzjonijiet u n-nostalġiji ta' xi ħud għall-Knisja tal-imoddi. Xi drabi bħal donnu aktar moħħna biex nissodisfaw il-ħtiġijiet soċjo-kulturali marbuta mal-fatt reliġjuż milli biex ngħinu lill-bniedem jirfes il-għadba tal-misteru ta' Alla. Kull meta nagħmlu hekk inkunu nipprovdu ikel materjali biss. Forsi sabiħ fil-għajn, brieħa taqsam, imma mbagħad battal minn kull sustanza spiritwali. Dan kollu huwa ikel li jgħaddi, mentri kif jgħid Ġesu aħna rridu nitħabtu għall-ikel
li jibqa' għal ħajja ta' dejjem. Dan l-aħħar spiss qegħdin nisimgħu b'inizjattivi li qed jieħdu diversi parroċċi biex jirrestawraw il-Knisja jew opri fil-Knisja. Dan ir-restawr għandu jfakkarna f'restawr wisq aktar importanti, ir-restawr tal-ġebel ħaj tagħna li Mdejn. Ma nixtieqx li jiġrilna bħal San Franġisk t'Assisi li meta Kristu sejjaħlu biex isewwilu il-Knisja għall-bidu ħaseb illi kien qiegħed jibgħatu biex jirrestawra il-Knisja ta' San Damjan. Imma l-fqajjar t'Assisi ma damx ma ntebaħ li Ġesu ridu jagħmel xi ħaġa biex jgħin lill-Knisja li ma' żmien kienet xeddet il-bies li imbagħad ma kienx baqa' jagħmel sens. Ħalli terġa' issejb l-identità vera tagħha, l-għeruq kristjoloġiċi tagħha. Dan hu ir-restawr veru u urġenti li teħtieġ il-Knisja tagħna. Il-Knisja fi kliem il-Papa Pawlu VI ma tistax tibqa' bla ma titħarrek indifferenti għat-tibdiliet li jiġru madwarha. Hija għandha mhux biss tadatta ruħha għal ħsibijiet u d-drawwiet li ż-żminijiet iġibu magħhom u kważi jimponula, imma għandha wkoll tfittex li tersaq lejhom, tinkoraġġihom, issebbaħhom, tmexxihom il-quddiem u tqaddishom. Fl-okkażjoni tal-festa ta' Santa Marija nitolbu lill-Omm il-Knisja tenna nirristrutturaw il-Knisja għażiża tagħna. Għaliex kif jikkummenta dal-aħħar il-Papa Franġisku, illum ukoll Ġesu irid ikompli jibni il-Knisja tiegħu, din id-dar li għandha il-pedament sod imma fija ma jonqsux il-konsenturi u għalhekk għandha bżonn tiġi irranġata. Il-Knisja dejjem għandha bżonn tiġi imġedda u imsewwija. Il-Knisja tkun isserraħ fuq Ġesu anke jekk naraw iċedu jew jaqa' xi ġebel jew saħansitra xi ħnejja tas-santwarju. M'għandniex għax neqtew qalbna għaliex il-ġebla tax-xewka Ġesu tibqa' soda. L-isfidi ekklesjoloġiċi u pastorali li għandna qudiemna mhumiex ħfief. Imma b'daqshekk ma jfissirx li m'għandniex naffrontawhom. Huwa verament ta' kuraġġ meta nara li fil-Knisja hemm diversi saċerdoti, persuni kkonsagrati u lajċi li propju għaliex jaqsmu flimkien magħna dawn it-tagħmiet huma impenjati bis-serjetà biex iseħħ dan it-tiġdejt. Nistgħu nsemmu l-impenn tat-tiġdejt fil-katakezi b'attenzjoni partikolari għal ċerti kategoriji fosthom it-tfal awtistiċi. Il-lajċi impenjati fil-formazzjoni tal-arajjes għal ħajja ta' żwieġ u tal-familja. Il-ġenerożità ta' ħafna lejn il-batut bħal fil-każ ta' l-immigranti, il-fostering, loti tad-demm, iż-żgħażagħ li qed iwettqu ħidma ta' volontarjat u missjonarja li minnhom mhux darba u tnejn ħarġu vokazzjonijiet saċerdotali u ta' ħajja
ikkonsagrata u tant esperjenzi oħrajn. Dawn huma ftejt mill-ġawar tal-Knisja tagħna li nixtiequ jitkattar bl-interċessjoni tal-Madonna nitolbu flimkien lil Alla jagħtina dan id-don tal-perseveranza. Nitlob fuqkom il-barka ta' Alla.